ikun se jħok rasu qabel jibda kull rappreżentazzjoni. Id-direttur tal-pantomima huwa persuna li jaqqat l-ispettaklu li jittella fit-teatri f'dawn iż-żminijiet. Id-direttur tal-pantomima Paolo Testa, b'esperjenza wiesa fix-xena, jispjega kif il-preparamenti jibdew minn kmieni meta ħadd ma jkun qed jaħseb fil-miliet. Jibda f'Marzu billi nibdew niltaqgħu tal-Kastala tal-aħħar snin jiena, Rodney Gawci, Brian Farrugia, Joseph Testa. Nibdew naraw x'se nagħmlu l-ewwel ħaġa kulħadd joħroġ bl-idejat. Is-Sur Testa qalilna li jkollu responsabilità importanti biex joħroġ l-aħjar mill-atturi li jitilgħu fuq il-palk biex jifqgħu lil kulħadd bid-daħq. Din is-sena mhux binqas hekk kif spjega li l-istorja ta' din is-sena fis-sempliċità tagħha toħloq sitwazzjonijiet komiċi fejn bl-ingredjenti li jiżdidula minħabba li hija pantomima żgur li toħloq spettaklu ħaj. Jgħid li x-xenarju, il-kant u s-sfin huma kollha ingredjenti oħra li jagħtu pjaċir lill-udjenza. Bil-Malti, jgħali għal-pentu bil-Malti, żammejna kemm sena lejali ħafna, pantomima għandha il-liċenzja li tista' tibdel u tagħmel inti. Però dis-sena naħseb żammejna daqsxejn iktar lejali mis-soltu lejn il-vera storja ta' Ladiner. Din hija 19-il sena konsekuttiva li l-kumpanija Teatru Rjal qiegħda ttella pantomima li dejjem ġibet numru sabiħ ta' nies f'dawn iż-żminijiet ta' festi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.